Nixtieq nil-amana il-YouTube viewers li qed jarawna llum minn ġewwa River of Love għandna folla sabiħa hawnhekk qudiemna li ġew biħġarhom illum l-erba' biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla llum qiegħda fuq it-tqejjid tal-idejn. Naħseb ġieli rajtu xi wħud xi nies poġġu bil-qiegħda illi ipoġġu idejhom fuq il-morda u l-iktar ħaġa komuni li naraw bħala effett u dawn ifiqu. Amen. Pero jina bdejt illum billi għattilkom l-istess spiritu tiftakru li għajjem il-mulej, il-ġessu mill-mewt huwa l-istess spiritu li jgħix ġo fina. U meta għattilkom hekk jina qed nagħtikom hint ta' wieħed mill-ikbar gwadanji li persuna talla tpoġġi idea fuq xi ħadd biex naraw il-fejqan u l-ħelsien. Mela l-ewwel ħaġa li nistgħu nisimgħu fil-background jekk l-istess spiritu li qajjem il-mulej mill-imwiet jgħix ġo fina huwa xi ħaġa ta' qawwa. Għajdu qawwa, qawwa. Immaġina tara xi ħadd inti li tħobb mitlek u taraħ qam. Mhijiex qawwa dik. U jammorru fl-imkien l-aħwa. Ħanibdew l-ewwel skrittura li msendorru daqsxejn skritturi mhux ħażin f'Ġagbu 5 vers 14 sa 16. Ħalli kollox naraw mill-kelma u mhux tkun il-kelma minn żniedna. Nitlob il-mulej Ġessu biex jgħinni biex ngħaddi din il-kelma sabiħa talla li jutani u li jkollkom revelazzjoni u għajnejkom jinfetħu spiritwali u anke l-widna tagħkom spiritwali tinfetaħ ħalli tisimgħu dak li l-mulej irid jgħidilkom il-lejla. U f'Ġagbu 5 vers 14 sa 16 isaqsid id-domanda. Hemm xi ħadd marid foskom ħalli dan isejjaħ lill-presbiteri tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih jidilkuh biż-żejt ukoll fl-isem il-mulej Ġessu għax it-talba tal-bniedem ġust magħmula bil-ħerqa għandha x'għandha? Qawwa kbira. Nixtieqkom tarġgħu tgħidu qawwa. It-talba tal-bniedem ġust ejja nifhmuha l-aħwa. Għanda qawwa kbira. U għaliex qed nagħmel stress fuq il-qawwa? Għax naħseb apparti kieku ngħidilkom għamlu underline għall-kelma qawwa biex naraw x'vantaġġ u x'gwadan bniedem għandu li jsib persuna talla jitlob fuqu, apparti dik il-qawwa naraw ukoll xi ħaġa illi laqtitni immens. Għaliex meta l-bniedem ikun ġust, kultant qas biss għandu għalfejn ipoġġi idejh fuq l-individwu għax dak l-istess spiritu li qajjem il-mulej minn l-imwiet, dak l-istess spiritu ta' qawwa jekk jgħaddi l-bniedem ġust minn ħdejn xi ħadd, bl-istess qawwa il-bniedem jista' jiltlaqat u jfiq u jara dak kollu li l-mulej għandu għalih. U qed ngħid għaliex. Għaliex niftakar f'dik l-iktar skrittura naħseb popolari li nintaqgħu magħha u li nippredikaw fuqha li hija l-istorja ta' dik il-mara ta' tnixxija tad-demm. Min issa naqrax illum l-erba' u għandi sa' 9 u rid nagħlaq. Imma intom tafu li darba kien hemm mara u qalet meta rat il-Ġessu jekk biss immisslu il-mantar tiegħu jien infiq. U dik li xtaqt ngħidilkom huwa vers partikolari minn Mark 5, morru hemmhekk. Mark 5 vers 30, kif għattilkom minn issa ngħid l-istorja kollha, din il-mara minn se naqra l-istorja kollha, imma l-min ma jafx fuq xi qed nitkellem din il-mara kienet ilha ħafna snin ittabbab u kellha problema fil-demm u xtaqet il-fejqan marretant ħafna tobba u kien kollu għal xejn. Imma peress li hemm f'Ġesu Kristu qalet jekk biss immissu dan jiena infiq. Għaliex? Għax kienet taf li Ġesu Kristu, apparti li hu bin Alla, kien bniedem ġust. U x'ġara? Qed tajtilkom iċ-ċans dan it-tant. Mark 5 vers 30. Jgħidilna hekk. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet
minnu. Once again, narġaw naraw il-kelma qawwa. Immaġinaw l-aħwa. Mela bniedem jew aħna għaddejjin folla nies u f'daqqa waħda tinduna li xi ħadd mislek da. Kważi ġejja tal-impossibbli li tinduna li xi ħadd missek meta jkun hemm ħafna folla ta' nies. Però ħass il-qawwa li ħarġet minn ġo fih. U x'inhi din il-qawwa? X'inhi din il-qawwa? Għalfejn ħadni għadrawwa li niġu hawnhekk quddiem biex xi ħadd jitlob fuqna, ħalli permezz ta' dik il-qawwa naraw il-wedjiet li rridu naraw. L-aħwa, qabel ma nkompli fuq din il-qawwa kbira li hemm, meta bniedem tallet tismawni, kull darba ngħid meta bniedem ġust, mhux bniedem kwalunkwe, bniedem ġust qed jitlob fuq il-bniedem, nixtieq illi nagħtikom warning qabel ma nkomplu fuq da suġġett. Jekk m'intix bniedem ta' Alla, jekk m'intix bniedem ġust, jekk qed tgħix fid-dnub, jew inkella m'intix imqabbad mill-Knisja, mill-awtorità biex inti toqgħod titlob fuq in-nies fil-Knisja dejjem għax barra differenti, nitlobkom l-aħwa biex toqgħodu attenti ħafna. Għaliex kif il-kelma tal-Alla turina anka minn Timotju f'din il-biċċa rridkom tmorru hemmhekk żgur, morru l-ewwel Timotju 5 vers 22. L-aħwa fil-Knisja, dejjem qed nitkellem fil-Knisja, l-awtorità ta' tqejjed tal-idejn, jiġifieri min ipoġġi deħ fuq dak li jkun, trid tiġi magħżula mill-head tal-Knisja u il-bniedem irid ikun taħt l-awtorità. Għax jekk bniedem ma jkunx taħt l-awtorità, ma jistax jagħmel ix-xogħol tal-Mulej. Ġesu Kristu kien taħt l-awtorità ta' missieru. U kull ħaġa li għamel, il-dilka li kellu fuqu, għamilha minħabba li kien f'obbedjenza taħt awtorità. Huwa periklu mens meta bniedem għax jaħseb li Alla jaqbad jibda jitlob fuq dak u fuq l-ieħor mingħajr ma jkollu revelazzjoni jekk ma jkunx mibgħut u jekk ma jkunx magħżul ta' x'jista' jiġri meta l-bniedem iqiegħed idejh fuq l-ieħor. Ħanaraw ħafna vantaġġi li nipprova f'sad-disa għalmenu bej wieħed u ieħor naddilkom mill-inqas 15 il-gwadan, 15 il-vantaġġ ta' meta persuna ġusta tqiegħed idea fuq xi ħadd biex jara l-barkiet. Imma ħanurikom żvantaġġ kbir u għalhekk bdejt minnu l-aħwa. Mela sakemm mortu fl-ewwel Timotju 5 vers 22 għattilkom da kollu li jgħid ismawha ċari. Tkunux ħfief biex tqedu jdejkom jew tqiegħed idejk fuq dak li jkun. Tiħsibux fid-dnubiet ta' ħaddieħor. Żomm ruħek safi. Ħaniqaf hemm. Biex il-kelma tal-Alla qed tgħidilna biex ma tkunux ħfief biex tqedu jdejkom fuq bniedem u tibdew titolbu għaliex. Għax il-kelma tal-Alla turina, anke jekk nidħlu aktar fid-debt, naraw illi il-Mulej Avżana illi hemm dak li jgħidulu transfer of spirits. Mela jekk persuna tal-Alla, persuna ġusta qed jitlob fuq bniedem, dak il-bniedem se jkollu l-gwadan tal-qawwa ta' Kristu kif rajna fih u permezz ta' dik il-qawwa jsiru mirakli, aġubijiet, anka għaw minn mill-mewt. Right? Kif qam Kristu għax l-istess spiritu. Imma jekk dak il-bniedem ma jkunx taħt awtorità, ma jkunx imqabbad minn Alla, u ovvjament Alla juża anka il-pastors u nies fl-awtorità biex jagħmlu dan ix-xogħol, u jekk ikun bniedem illi huwa falz, għax il-kelma tal-Alla turina ħafna wkoll fuq il-profeti folot, jekk tridu tmor m'hemm bżonn tmorru issa, imma jekk tridu taqraw id-dar, morru fitxu l-ewwel Timotju 4 li jitkellem fuq il-profeti folot u fuq l-allima folot. Jekk dawn in-nies ma jkunux vera tal-Alla, ikunu qed jgħixu fid-dnub jew jgħaddulkom evanġelu qarrieq,
Jekk issib xi ħadd li b'intenzjoni tajba minn għalih għax jaf ħafna, jitfa' jdejh fuqek u inta jidlu tlob għalija u da m'għandux l-awtorità fil-Knisja laqqas mill-pastor minn ħadd, sewwa, dawk l-ispirti li qegħdin f'dak l-individwu jiġu fuqek. Ħanati eżempju. U dan qed ngħidu għalhekk għattilkom morru aqraw għax m'għandix il-ħin biex noqgħod naqra kollox. Imma jekk bniedem, pereżempju, ikun qed jgħix fiż-żina l-aħwa, qed tifhmuni, qed imur pereżempju miżżewweġ u qed imur ma' mara oħra. U inti da ma tafux jew ħafna nies oħra. U dan il-bniedem għax int minn għalik li huwa bniedem tallax ma tafx ħajtu u talab fuqek, dak l-ispirtu ta' żina jiġi fuqek u jopprossak. U jibda jgħid, tibda tgħid ma għaliex qed jiġuni dawn il-ħsibijiet, mamma mija. Fej qabel qatt ma kienu jiġuni ħsibijiet perversi, ħsibijiet ta' sess barra miż-żwieġ, ħolm makabru. Għaliex qed jiġri li hekk? U jiena hawnhekk permezz ta' dak li urini il-mulej Ġesu anka permezz tal-kelma, qiegħda nafża li l-poplu Alla biex ma tħallux il-kwalsiasi persuna tpoġġi jdejja fuqkom. Oqgħodu attenti, kunu żguri li fil-Knisja meta bniedem jitlu fuqek huwa imsejjaħ imqabbad mill-awtorità tal-Knisja huwa veru bniedem ġust ħalli dik l-istess qawwa tiġi fuqek u tbiddel iċ-ċirkostanzi b'mod pożittiv. Ħanadikom storja. Din istorja hija ta' persuna famuża, naħseb ġili smajtu bih, ovvjament aħna l-Kristjani, li jissima Benny Hinn. Kulħadd jaf minnu Benny Hinn, ġie Malta wkoll, jiġifieri raġel Alla. U dan Benny Hinn jirrakkonta din l-istorja fuq li darba kien qiegħed fi knisja li din il-fellowship, hekk kif qegħdin aħna, kellha madwar 3000 ruħ l-aħwa. U il-pastor sfortunatament mhux kulħadd huwa Alla, għax għalhekk il-mulej jgħidilna oqgħodu attenti minn għalliema folos u profeti folos, beda jgħaddi dottrina li ma kienx skont il-kelma Alla. U tant ħawdet in-nies f'dik il-knisja li kien qiegħed Benny Hinn fiha, illi minn 3000 ruħ spiċċaw biss 100. X'in dan ir-raġel ra dan it-taħwit kollu? Beda jgħallem il-liġi, dan il-raj u affarijiet li mhumiex skont il-kelma Alla llum. Ħass il-bżonn, jisimgħu il-kelma li qed ngħidilhom, ħass emozzjoni, x'inħossu aħna, x'nemmnu aħna. Ħass li għandu jiftaħ knisja, meta ngħid knisja fellowship, jibda knisja b'intenzjoni tajba, biex ma joqgħodx jgħallem il-falz kif kienet jgħallem dak il-pastor u jibda jgħallem il-kelma Alla pura kif inhi. Imma x'ġara? U hawnhekk fejn ngħidilkom l-importanza li ssibu xi ħadd li huwa ġust, xi ħadd imqabbad mill-awtorità biex jitlob fuqek. Għax waħda mill-vantaġġi kbar kif tafu intom ta' tqejjid tal-idejn hija li l-Ispirtu Alla jiġu f'dak fl-individwu joħroġ minnu anka id-don tal-profesija. Nafu li meta nkunu qegħdin nitolbu hawnhekk fuq in-nies, sewwa u importanti ħafna nafżakom l-aħwa li qabel ma titolbu fuq dak li jkun min huwa mqabbad minn l-awtorità biex jitlob, importanti, 1, li tikkaverja lilek innifsek bid-dem ta' Kristu. Roxri lek nifsek bid-dem ta' Kristu, ħalli ebda spiritu negattiv imniġġes tal-persuna l-oħra li hija forsi ma tafx il-mulej, ma jista' jippenetrak jew jmissek. U t-tieni ħaġa importanti dawn kollha huwa warnings mingħand il-mulej huwa li titlob bil-lingwi tal-Ispirtu Santu. Ir-raġuni li titlob bil-lingwi tal-Ispirtu Santu huwa l-istess Spiritu Santu li jgħix fina. Dak l-Ispirtu li qajjem il-mulej il-Ġesu mill-imwiet huwa dak l-Ispirtu li tik revelazzjoni dak il-ħin x'għandu dak il-bniedem fuq xiex titlob. U l-mulej ħajajdlek oqgħod attent minn dik, dal-individwu qiegħed fan forgiveness, għadu laqqas bissu salvat għax ma ħafirx. Jekk inti ma tkunx ġust u mqabbad taħt l-awtorità, jekk inti m'għandekx dal-Ispirtu Santu li jgħix fik u qed tagħmilha ta' bniedem ġust,
għax tkun qiegħed fil-ħażin, kif tista' tisma' l-Ispirtu Alla jkellmek fuq l-individwu, taħwit ikun hemm. U għalhekk illum qed ngħidilkom, noqogħdu attenti kif tajt il-kelma Alla. U nixtieq nagħtikom kwotazzjoni illi ħatamel sens issa, I'm sure li ġieli smajtuha. Għadkom tiftakru meta Ġesu Kristu intaqa' ma' Marija Maddalena, meta qam mill-imwiet u derila lil Marija Maddalena u ħasbitu l-ġennin, tafuha dik l-istorja, u ridet tkun taf fejn għamlu lil sida u ħasbitu l-ġardinar. Imma mbagħad meta għajtilha bisimha Marjam, qaltlu Rabbuni, Rabbi, għarfitu li kien Kristu. U meta bniedem inti, immaġinaw l-aħwa, mela għandek ir-raġel tiegħek, bintek, ibnek Alla ħares qatt mejjed. U inti mort fil-qabar. Ħalli tagħmel ir-ritt tiegħek tal-żejt, whatever, biex tonorah. U f'daqqa waħda ma sibux il-ġisem ta' ibnek jew il-ġisem ta' żewġek. U meta ma sibux hemmhekk tibda tgħid imma min ħadu. U f'daqqa waħda, immaġina dan tkun bintek, tajjatlek ma. U int tarafa li tkun bintek li mietet, għajdlix għata tieħu. U mhux biss tieħu qata, l-istin tiegħek x'ikun meta bniedem ikun mejjed. Tiġri għal waraja u tannaqa u tbusa u tieħu pjaċir biha. Mhux ovvja. U hekk ridet tagħmel Marija ta' Magdala hawnhekk xi għarfitu l-Ġesu u għatlu Rabbuni, Rabbi, ġifieri Mgħallem tiegħi. U Ġesu qalla morru warawha. Kemm ħa tagħmel sens issa fuq di ta' tqejjed tal-idejn. Fi Ġwanni 20, vers 17, Ġesu qalla lil Marija Maddalena xi għarfitu, la tmissnix. Għax għadni ma tlajtx għand il-missier. Għaliex Alla la tmissnix? Issa ħatamel sens fiċ-ċirkostanza ta' tqejjed tal-idejn. Għax il-mulej kien jaf, naturalment u Alla, il-problema ta' transfer tal-ispirti ħżiena meta persuna ma jkunx pur kif inhu Kristu. U għalhekk Alla tmissnix. Qed tifhmu għaliex Alla tmissnix, qatt fimtuha dik. Jalla l-mulej tikom revelazzjoni ta' taċ u tqejjed tal-idejn u tal-importanza tagħhom. Mela s'issa rajna x'qawwa kbira hemm fl-ispirtu Alla li huwa l-istess spirtu li jgħix ġo fina li qajjem iġġesu mill-imwiet u x'qawwa kbira hemm meta tkun raġel jew mara veru Alla li tkun imqabbad mill-awtorità tal-Knisja biex inti tkun tista' titlob fuq il-bniedem u mhux tab xejn il-bniedem li għadu ġdejt il-mument li tmissu blum jaqalek mal-art. ħafna minnhom, mhux kulħadd, imma ħafna minnhom narawhom kellha ħafna esperjenzi ta' nies li anke qaluli lili intom minn dawk li toqgħodu taqgħu mal-art, jien min issa naqata. L-ewwel wieħed kien xi ħadd jiġi minni. Jien min issa naqata jekk niġi. Kien l-ewwel wieħed li waqa'. Għaliex? Għax mhux jien inwaqgħu. Imma l-Ispirtu Alla li jgħix fija bħala persuna tal-mulej u anointed mill-mulej, imiss il-bniedem jinqeda biss bidejja, għalhekk rajt dik il-viżjoni tal-mulej jinqeda biss bidejja li jidlek l-idejn tal-bniedem li huwa imrawwem u li huwa anointed mill-mulej biex jagħmel da xogħol, ħalli l-mument li inti tpoġġi dek fuq l-individwu, dak l-individwu jiġi mnaddaf, dak l-individwu jiġi mfejjaq u dak l-individwu jiġi meħlus mixjaten u fil-fatt immorru skrittura oħra biex inkun nista' nagħtikom konferma ta' dan. U nixtieqkom tmorru Bżax, ħalli għax, isni mux qed nara bħalissa, issa nirreferi għal wara. Nixtieq illi nagħmel enfasi fuq Ġagbu 5 li qrajtilkom diġà, vers 14 sa 15, meta diġà tilkom il-mulej saqsi, hemm xi ħadd marit fostkom u ma qalinniex ħalli l-individwu jitlu fuqu. Mhux hekk qal, ħalli dan isejjaħ il-presbiteri tal-Knisja. Presbiteri, ġifiri n-nies bħal
Pastors, in-nies bħal djakni, in-nies li il-pastor għaraf bħala persuni ġusti li jistaw jagħmlu ix-xogħol ta' tqejjid tal-idejn. Aħna hawnhekk River of Love għandna dak li jgħidulu il-prayer altar team. Dawk l-nies li huma mqabda biex jitolbu, mhux l-oħrajn. U mhux l-oħrajn għandhom xi ħaġa ħażina. Jista' jkun illi huma persuni Alla bħal mumma l-presbiteri. Però l-importanza li nkunu taħt l-awtorità u nħallu fidejn l-awtorità tal-Knisja li tgħidlek inti tista' tibda titlob fuq in-nies minn issa l-qudiem. Għax il-pastors għandhom id-discerniment jarfu min jista' jitlob u min le. U l-mulejjin qiegħda bir-rajja tiegħek biex ikun jista' jgħaddilek dak li importanti li inti tkun taf. Fil-fatt l-aħwa, jekk naraw fl-iskrittura, anka fil-żmien ta' Pawlu l-Apostlu, ta' San Pawl, naraw li San Pawl stess ma bedex ġast jitla fuq in-nies kif ġiġi, imma naraw anka fatti tal-iskrittura meta sejjaħ xi nies partikolari bisimhom hawnhekk ara morru Atti 13 minn vers 1 sa 4 fejn jgħid dan. Fil-Knisja ta' Antjokja kien hemm xi profeti u għalliema semmihom bisimhom Barnaba, Xmun li jgħidulu Niger, jew x'inhu, Luċju, diffiċli għalija daw biex naqrom, minn Ċireni, isem ieħor daqsxejn diffiċli biex naqrah, ma Naħen li kien trabba ma' Erodi it-tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lill-Alla u jsumu, aħna bħalissa qegħdin insumu x'hekk nqimu lill-Alla dejjem ngħixu fit-tifħir tiegħu, l-Ispirtu Santu qalilhom. X'qalilhom l-Ispirtu Santu? Għażlu li malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih jinsejjaħtilhom. U mbagħad wara li samu u talbu, edu idejhom fuqhom u bathom. Qed taraw l-Iskrittura. Mela l-Ispirtu talla qed jurina ċar illi hu jażel in-nies ġusti u li jidirlu hu li għandu jażel. U l-Ispirtu talla fir-rajja tagħkom għax huma nies talla li huma msejħa biex jagħmlu dan ix-xogħol mhux kulħadd jista' jagħmlu, jgħidilkom inti ibditla fuq in-nies. U jekk ikun hawn xi ħadd żelus li jkun għadu kif ġie fil-Knisja, jew jkun ilu fil-Knisja, u jieħu għalih u jieħu affiża għaliex l-awtorità tal-Knisja u l-pastor qatt ma qabditu biex jitlob fuq in-nies, teħdux għalikom, għax il-mulejja fil-qalb jinqeda bl-awtorità tiegħek u teħduha qatt kontra l-awtorità tagħkom u l-pastors tagħkom għax teħduha kontra l-mulej meta tajdu kontri u tajdu isma' kif qatt ma qalli biex nitlob lili ara issa ġbajt iddejjaqt u semmur ħaniftaħ knisja. Smajnihom dawn l-affarijiet minħabba l-offiżi. Ħankomplilkom l-istorja ta' Benihin. Mela dan xtaq deep down li jibda fellowship, da tal, skop tajjeb, iva. Imma qabel ma bdija, ma rifittex persuna talla, din hija storja li tismawha fanka fuq YouTube, ma rifittex persuna talla biex jitlob fuq min għalih għal dan l-iskop. U dan il-pastor li talab fuq u li kien veru raġel ġust u veru anointed mill-Ispirtu Santu, ħass permezz tal-Ispirtu talla li dan ir-raġel Benihin xtaq jibda knisja u ħares leħu ta' warning. U qallu l-mulet jgħidlek tibdix knisja lissa. Qallu l-mulet jgħidlek permezz tal-Ispirtu talla li jekk inti tibda knisja issa se tkun id-diżastru spiritwali tiegħek. Kulħadd jafu l-Benihin għandu knisja iva, imma meta jrid Alla. Allu isma' mill-mulej
jaf l-intenzjoni tiegħu, jaf qalbu, imma mhuwiex il-waqt. Għallu l-mulej lilek iridek li tkun evanġelista. Għalissa. U da Benny Hinn jgħid tajġ kemm kien imdejjaq wara li telaq fuq dar raġel ġust il-pastor. Għax kellu intenzjoni vera sabiħa biex jaqqat ħafna nies u jibda jkellimhom fuq il-mulej kif nagħmlu aħna li l-knisja mhux il-ġebel imma l-ġema tan-nies. Imma beda jgħidu jewden, imma għaliex il-mulej ma jridnix? Jekk jien nixtieq nagħmel xi ħaġa tajba. X'inhi l-problema? U iddeċida, stenna, qed taġġilni. Iddeċida illi jobdil dak il-pastor. Iddeċida li jobdil dak il-pastor għax kien jaf li raġel ġust u kellu l-Ispiritu tal-Alla fih. U mnallobda. Għax it-testimonjanza tiegħu kienet tant kbira li llum jgħid Benny Hinn li l-istess pastor u l-istess raġel illi għallu tibdix knisja mar ftit ta' żmien wara, sena sentej għadda kemm għadda, u għallu l-mulet jgħidlek go ahead. Issa huwa t-timing tiegħek. U jgħid li meta fetaħ din il-knisja, l-ammont ta' nies li kellu, l-ammont ta' healings li ra kienu tant kbar li hu kien jaf li kieku ma bdix mill-pastor tiegħu, kieku ma bdix minn dan ir-raġel ġust, kien ikollu diżastru. U għalhekk jiddispjaċini l-aħwa għal dawk in-nies li jagħmlu jirribellaw, rashom ibsa u jgħidulek jien tlaqt mill-knisja x'il-pastors qatt ma qabduni biex jintlof fuq in-nies. U jibdew jiftħu xi ħaġa oħra tagħhom għax għajd dak l-ispirtu negattiv ta' ribelljoni li għandhom meta jmorru n-nies biex jitolbu magħhom u joqogħdu jpoġġu jdejhom fuqhom u jitolbu magħhom x'ribelljoni anqal f'dawk lin-nies li jmorru biex jitolbu għandhom. Qed tifhmu issa l-aħwa għalfejn irridu nkunu taħt l-awtorità u għalfejn il-mulejja f'żana tkunux ħfief li tqedu jdejkom fuq in-nies. Jekk il-pastor tiegħek jgħidlek jew ma jgħidlek xejn u inti għandek dak iż-żelu biex tpoġġi jdejk fuq xi ħadd u tibda titlob fuqhom, ifraħ li ma jgħidlekx. Għax jekk inti ċerti affarijiet ma tafhomx, l-awtorità tiegħek tkun qed tiskansak minn ħafna problemi li jistgħu iwasslu kal-mewt anka spiritwali. Qed tifhmuh l-aħwa l-punt. Issa ħanerġa' mmur għall-vantaġġi, għax għattilkom li ħantikom 15 punt jien, għadni il-qawwa biss għattilkom, ma l-qawwa hija kollox, għax fil-qawwa għandek da kollu li ħansemmi. Imma jew mmorru l-aħwa għal storja fl-Antik Testament, forsi ġieli smajtu biha, ta' Ġakob. Din l-istorja nixtikom issibuha fil-Ġenesi, morru warawha għax hija importanti. Fil-Ġenesi 48, vers 14, u ħanaraw li Ġakob kellu żewġ titfal jisimhom Manasse u Efraim u kif anzi Giuseppe kellu żewġ titfal imma Ġakob talab fuqhom u ħanaraw li isem ta' Ġakob jinbidel għal Iżrael. L-isem ta' Ġakob kellu konnotazzjoni negattiva, kind of the deceiver or traitor, u għalhekk il-mulej biddillu ismu għal Iżrael. Għaliex ħanipprova ngħaddilkom din l-iskrittura? L-Antik Testament fejn se tmur illum. Għadu jozzallum għax għandha ħafna konnotazzjoni fuq it-tqejjid tal-idejn. Aqrawha. Ġenesi 48, vers 14. U Iżrael, jiġifieri Ġakob, met idu, il-lemnija di, u qiegħda fuq ras Efraim, iż-żgħir. U idu l-lemin ix-xellugija li għadin, qiegħda fuq ras Manassi. Bideħ imsalbin, ġifieri hekk tal-abda. Okay? Ideħ waħda fuq waħda u l-oħor fuq l-ieħor. Bideħ imsalbin għax Manassi kien il-kbir. U birek lil Giuseppe u qal, ħanaqra vers 16, l-anġlu li salvani minn kull qawċ ibirek il-dawn iż-żewġ żgħażagħ. Mela hawnhekk naraw li vantaġġ kbir ta' tqejjid tal-idejn meta bniedem ġust f'dan il-każ
inserta in-nannu tagħhom, Ġakob, poġġa jdeh fuqhom, tom il-barka. Tom il-blessing. U l-barka u l-blessing mhijiex ta' min titfaħħa fil-ġemp. Għajdli għaliex. Għaliex kemm dak iż-żmien kif ukoll illum. Mal-barka, immaġina l-barka talla, il-mulejtak il-barka tiegħu fuqek. X'għandek mal-barka? Mal-barka inti għandek dak kollu li ta' Kristu u tiegħek. Għax inti t-tifel tiegħu. Mal-barka għandek l-eredità. Kif naf li mal-barka għandek l-eredità? Naf għaliex hemm vers partikolari li veru laqatni, li huwa vers 17. Fejn il-tifel ta' Ġakob kważi kellu xi ftit xi jgħid ma' missieru għax qallu le pa mhux hekk. Morru ħanajdilkom fejn. Morru Ġenesi 48 vers 17. Innotaw għaddi kemm laqtitni dal-vers. U Giuseppi, missier dawn it-tfal, ġifieri ra, li missieru Ġakob jew Iżrael, kien qiegħed idu l-leminija fuq ras Efraim u moġbitux il-biċċa xogħol. U qabad qid missieru biex iwarraba minn fuq ras Efraim għal fuq ras Manassi. Għalfejn? U Giuseppi qal il-missieru, mhux hekk missier ħi. Dan hu l-kbir, għax Manassi kien il-kbir. U l-konnotazzjoni mal-kbir hija l-eredità tal-familja. Allura by right li til-leminija tal-barka li għal min irid jagħmel studju profond hemm kemm tifla skritturi li kelmuk fuq xi tfisser li til-leminija tal-mulej, kemm hemm attribwiti ta' unur, ta' eredità, ta' barka, ta' affarijiet speċjali meta li til-leminija tiġi mqiegħda fuq bniedem. U Giuseppi missierhom li nannuh il-missieru ġifier qallu lej ħasra ħi, Manassi huwa l-kbir. Inti suppost idek il-leminija tfajta fuq Manassi mhux tfajta fuq Efraim għax Efraim huwa żgħir. Għax rid jagħtih l-eredità u l-unur tal-kbir fil-familja. Imma x'ġara? Ara x'irrispondih? Taħseb li ma kienx jaf Ġakob. Mela wara li Giuseppi qal il-missieru mhux hekk missier għax dan huwa l-kbir qiegħed il-leminija tiegħek fuq rasu, vers 17 jgħidlek imma missieru ma rridx, ġifieri Ġakob ma rridx jagħmel dak li qallu Giuseppi. U qallu naf ibni li jimpoġġejt idi l-leminija fuq Efraim u mhux fuq Manassi. Imma naf ukoll li għad ikun ġens u jkun kbir ukoll. Naf ukoll li ħuħ iż-żgħir għad ikun akbar minnu u n-nisel tiegħu ikun milja ta' ġnus. Mela Ġakob li huwa msejjaħ Iżrael li kien bniedem ġust bniedem Talla li kien unt mill-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Talla fih ispiraħ li għalkemm Manassi kien il-kbir, imma fil-verità kien Efraim li huwa żgħir li kien se jkollu ġnus akbar minn tal-ieħor u li kien se jagħmel xogħol tal-mulej naturalment akbar mill-ieħor. Kieku ma kienx bniedem ġust u jħoss l-Ispirtu Talla li qiegħed ikelmu, ma kien ikun jaf xejn. Kien ipoġġi jdeh fuq Manassi l-leminija no problem. Imma l-barka u l-eredità u l-unur u dak kollu li huwa attribwit mal-qejjid tal-idejn u li til-leminija, Ġakob Iżrael li kien ispirat mill-Ispirtu Talla x'kien raġel ġust, poġġija fuq Efraim. Qed tifhmu għaliex huwa importanti li niġu gwidati mill-Ispirtu Talla. Għax jekk ma nkunux gwidati mill-Ispirtu Talla u nkunu gwidati mill-istint tagħna bħala bnedmin, ngħidu dan il-kbir, mela l-eredità inti għalilu. U jekk inti għandek koċ flus u għandek żewġ subien u tagħtihom kollha lill-kbir, għax hu l-kbir, għax hekk hu jmur għax hu l-kbir tagħtih l-eredità kollha tiegħek. U forsi dan ikun lek fil-vizzju u x'inhu, se nsemmi x'inhu. U jmur u jarmillek flusek kollha sewwa f'dik l-eredità li tkun tajtu. Mhux diżastru jkollok. Mentri jekk tkun bniedma Talla li tiġi ispirat mill-Ispirtu Talla qabel ma tagħmel pass dejjem isma' il-gwida tal-Ispirtu ħalli tevita d-diżastru.
qed taraw x'vantaġġ ieħor għandu tqejjid tal-idejn ta' raġel imnebbaħ minn Alla u ġust u mhux raġel kwalunkwe. Mela minn issa l-qudiem nispera li ħadd ma jieħu għalih jekk il-pastors ma jqabdux il xi ħadd ipoġġi jdeh fuq ħadd ieħor. Ifraħ għax qed jeħilsek minn ħafna nkwiet. Amen? Amen. Mela, rajna sissa li fit-tqejjid tal-idejn hemm il-qawwa. Fit-tqejjid tal-idejn tar-raġel ġust hemm l-eredità. Talla mhux ċajta. Meta bniedem ġust poġġa jdeh fuq u taħt l-eredità kollha li Alla għandu. Għax meta inti sirt il-tifla tal-mulej, it-tifel tal-mulej, il-mulej jgħidlek dak kollu li jutijak. Bħal meta aħna li tfal tagħna nħallulhom dak kollu li għandna. Xi ġmiel. Fit-tqejjid tal-idejn tar-raġel ġust hemm il-barka. Fit-tqejjid tal-idejn tar-raġel ġust hemm l-unur. Għax il-mulej jonora lil dawk in-nies in whom honor is due jgħidilna l-mulej. Inti meta tara xi ħadd illi irċieva ċertifikat, xi ħadd li qed jaħslulu saqajh, xi ħadd li qed jonoraw quddiem in-nies, ma tħoss dak il-pjaċir spiritwali tajt il-mulej qed jonorani, mhux jinjorani. Mela hemm l-unur assoċjat ma' tqejjid tal-idejn. U hemm ukoll u hawnhekk nitlobkom biex tmorru f'Numri 27 vers 18 fil-ktieb ta' Numri għax ħanaraw konnotazzjoni oħra ta' tqejjid tal-idejn. Darba hija dik ta' Mosè fuq Ġosuè. Kollha kemm aħna nafu li Mosè kien raġel Alla u Mosè ħalla lil Ġosuè bħala dak li imexxi warajh, wara li jmutu. U naraw, ktib ta' Numri 27, vers 18, li l-mulej qal lil Mosè dan il-kliem. Il-mulej qallu, l-Ispirtu tal-Alla qallu, mhux għamilha minn żniedu, qed tifhmuha l-aħwad importanti. Ifhmuha il-Bibja, kelma tal-Alla. Hu qallu l-mulej, l-Ispirtu tal-Alla. Hu lil Ġosuè qallu lil Mosè. Bin-nun, bniedem ta' spirtu, u qiegħed idejk fuqu. Mela biex taħdik l-instruction, sinjal li kien imbierek minn Alla biex jagħmel ċerta xogħol, xogħol kien. Vers 20. Ismawha. Mela tnaqra ktib tan-Numri 27 vers 20. U l-mulej qal lil Mosè, huwa tiħsem mill-awtorità tiegħek biex tisma minnu il-ġema kollha ta' wlied Iżrael. Mela trid tkun dilka partikolari li inti għandek ma tistax titla fuq pulptu għaw, m'intix midlug, m'intix insejjaħ, m'intix mibawt. Sewwa minħatt u tajt għax il-mulej qal li hekk u isimgħuni għax qabda ta' dam tispiċċa taqla. U l-mulej jiskansana minn diżunur bħal dak. Bid-dilka tiegħu biex il-poplu jisimak, biex il-poplu joqgħod attent għal dik il-kelma li inti qed tgħidilhom, dik hija grazzja minn Alla, sija fuq il-bniedem li evangelizza l-kelma sabiħa tal-Alla, kif ukoll fuq il-bniedem li qed jisma' li l-mulej tih il-grazzja li jinfetħulu widnejh ħalli joqgħod kwiet u jisma' xi 3 kwarti siegħa ġieli satej ġieli 5 sigħat bħal meta kellna l-profeta Hur min jiftakru u ma tiddejjaqx għax tibda l-qasel jibda jiġik. L-ilma tal-ħajja, l-kelma tal-Alla tibda tiġi bħal duwa fl-ispirtu tiegħek. Kif jirnexxielek tifraħ u ma tiddejjaqx. Ġieli smajna min jgħidu fid-dejjaq tista' ġbajtu da. Daw eċċezzjonijiet ikun hemm dejjem. Imma jekk inti veru għandek ġuħu għacċa l-mulej tawlek l-Ispirtu tal-Alla biex jgħalmek biex inti tkun taf kif għandek timxi fit-triq ġusta tal-mulej. Għalhekk it-tqejjid tal-idejn kif qed naraw minn din l-istorja ta' Mosè fuq Ġosuè għandha konnozzjoni tagħha l-awtorità. U għalhekk meta bniedem jismana nitkellmu, u forsi nitkellmu fuq televiżjoni jew fuq pulptu jew x'imkien ieħor fejn il-mulej jibatna, ħafna drabi nisimgħu l-bniedem jgħidilna immintom bliema awtorità titkellmu. Kif titkellmu b'dan il-mod u ħadd ieħor jismakom? Għax lek l-awtorità ġejja minn Alla, ħadd
u xejn l-ebda persekuzzjoni ma tista' twaqqaflek dik il-kelma milli xandara u milli ħaddieħor jisimak. Amen. Alleluja. Morru Deuteronomju kemm nixtieq nallimkom vera għadni fil-bidu, nifmu l-pastor meta għadni fil-bidu, id-disa neqsa 10 le. Deuteronomju, morru hemmhekk 34, Deuteronomy 34, verse 9. Ħanaraw konnotazzjoni oħra, ġifieri vantaġġ ieħor, gwadan ieħor li bniedem għandu meta jsib persuna ġusta tal-mulej tpoġġi idea fuqu għal xiex noħorġu għat-talb. Mela naraw fil-każ ta' Ġoswe hawnhekk, vers 9, Deuteronomy 34, ħanaqra jgħid hekk. Meta ddew il-biki għall-luttu ta' Mosè, għax Mosè kien miet, der Ġoswe dal-ġi unt bin-Nan, ismawa, mimli bl-ispirtu tal-erf, għax Mosè kien għamel dak li Alla qallu li għandu jagħmel. Jitlob fuqu biex ikollu dak what it takes għax xandir tal-Evanġelu. Fost oħrajn xtaħ Mosè, naturalment xtaħ Alla li għadda lil Mosè li għadda minn Ġoswe, l-ispirtu ta' erf. Xi ġmieli kollok l-erf tal-mulej, wisdom. Għax Mosè kien qiegħed ideħ fuqu. Mela l-ispirtu tal-erf ċara hawnhekk, irċevih Ġoswe għax Mosè qiegħed ideħ fuqu, mhux mix-xejn. Għalhekk li Iżrael għadu għalih għal Ġoswe u għamlu bħalma l-mulej kien ikkmanda lil Mosè. Għalhekk semgħu l-Iżraeliti lil Ġoswe għaliex Mosè kien poġġa jdeħ fuqu u taħ dik id-dilka ta' erf talla. Amen. Nattaraw xi gwadan ikun hemm meta ntissib bniedem veru talla, imma veru jkun talla ta' mhux xi ħadd li taħseb li hu għax ipokriti hawn kemm trid. Kemm jista' jagħtik barkiet? Meta intom tisimgħu bħalma naraw aħna, inħobbu naraw pereżempju l-pastor għal flukaw ġas biex insemmi xi ħadd u jgħidilhom jitlob fuq in-nies u jgħidilhom l-istess dilka li għandi jien fuq ta' profesija għax huwa raġel li jgħidlek mill-lejsa żett kollox fuqek bin-numru tal-identità u bid-data u fejn toqgħod u x'tagħmel u kollox għax huwa midluk minn Alla biex jagħmel dax-xogħol ta' profesija, profeta tal-Alla. Meta persuna tmur qudiemu jitlob fuqha, mhux l-ewwel darba li jgħidilha receive my anointing. Mela naraw li transfer of spirits fil-każ ta' bniedem ġust hija pożittiva. Għax l-istess spiritu li jgħix ġo dak il-bniedem ġust ħajġi fuqek u ħajispirak u se jkollok l-erf, ħajkollok l-arfin u tibda taraf u tara dak li qabel inti ma kellek xhiel tiegħu. Qed tifhmuhom daw il-vantaġġi. Vantaġġi ieħor mhux se naqra l-Iskrittura għax sar il-ħin kważi. Imma naraw li fl-istorja ta' tieni slaten minn irid imur jaqrat jista' jaqra, Elisha talab fuq Jehoaz, daw kollha għandhom ismijiet daqsxejn strambi. Jehoaz kien sultan ta' Iżrael. Meta Elisha talab fuqu, għax kien profeta talla, kien raġel talla, insibu li kellu il-vittorja fuq l-għadu. Mela waħda mill-vantaġġi, kif għattilkom m'għandix ċans naqra l-istorja kollha, waħda mill-vantaġġi kbar li kollok, meta raġel mibawt, raġel ġust, raġel li huwa midlub bl-Ispirtu Santu, jitlob fuqek huwa propju li inti kollok il-vittorja fuq iċ-ċirkostanzi tiegħek, ikollok il-vittorja fuq il-mart, ikollok vittorja fuq kull ħaġa li fajnek, forsi problemi fil-familja, li fajnek tidher impossibbli. Għaliex l-Ispirtu talla li huwa Alla nnifsu u Alla tal-impossibbli. Qed tifhmu x'vantaġġi jkun hemm meta bniedem qiegħed ideħ fuqek li huwa ġust u talla. U l-iktar ħaġa komuni illi wieħed jista' jsemmi hija propju il-fejqan. Kemm hemm fil-min fejn ħanibda biex naqra kull tip ta' fejqan ta' meta bniedem talla u Ġesu stess kien ipoġġi ideħ fuq l-individwu. Jien naf naqralkom malajħa Mark 8, ma mx għalfejn tmorru hemm, vers 22, meta Kristu kien wasal Betsajda u ħadulu quddiemu raġel ama u talbuh imissu, għalhekk għażil di, għax talbuh imissu, hija ċara.
touch. Qabat lama min iddu Ġesu dan. U ħadu barra mir-raħal. Beżaqlu fajneħ, qiegħed ideħ fuqu, tismawha lek għażildin, u saqsih, qiegħed tara xi ħaġa kien għamada. U dak ħares il-fuq nafu għad l-iskrittura u qal, qiegħed nara n-nies qishom siġar. Imbagħad vers 25 qallu, imbagħad x'għamel il-mulej, reġa' qedlu jdeħ fuqu. Għat-tieni darba. Tifhmuha? U fuq għajneħ u beda jara ċar u kien infejjaq. Mela hawnhekk qed jurina ċar li wieħed mill-benefiċċji grazzi mulej ta' dik il-kelma x'ma setax tiġini. Tal-tqejjid tal-idejn huwa il-fejqan. Ħantikom skrittura popolarissima oħra biex nur il-fejqan ġast tnejn għall-iktar ħaġa komuni li bniedem ifittex meta joħroġ hawnhekk ħalli jitolbu fuqu. Hija propju Mark 16, vers 17 sa vers 18 li jgħidlek u dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. F'ismi x'jagħmlu ikeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlhomx ħsara. Iqiedu, highlighted qiegħda tiegħi hawnhekk, idejhom fuq il-murda u dawn ifiequ. Amen, naħseb dija skrittura tipika ta' kollha. Fitxu kemm tridu fejqan meta jkun hemm tqejjid tal-idejn. Nista' ngħidilkom malajr l-esperjenza ta' Hananija u Pawlu kien għadu Sawl. Tiftakru meta San Pawl kien għama għax għamih il-mulej meta ovvjament kienet jippersegwita l-insara u dan spiċċa għama. Pero Pawlu kellu viżjoni ta' xi ħadd jismu Hananija li se jiġi jippoġġi deħ fuqu u se jiġi jara. Ħanaqrajilkom se ngħidilkom tmorru hemm għax ovvjament isir il-ħin sewwa. Qed naqralkom minn Atti 9 vers 12. Pawlu, San Pawl, u raf dera wieħed jismu Hananija, dieħ ħdeħ u qedlu jdeħ fuqu biex jerġa' għal xiex jieħu id-dawl. U ħammur vers 17, Hananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal, qiegħed ideħ propju fuq Sawlu dak iż-żmien kien jismu, kien għadu mhux San Pawl u qallu, Sawl, hija, il-mulej Ġesu derli fit-triq. Inti ġejaw u batni biex terġa' tieħu d-dawl. U tintela bl-Ispirtu Santu mela l-aħwa wieħed mill-gwadanji kbar ta' tqejjid tal-idejn huwa li bniedem jintela bl-Ispirtu tal-Alla. U wieħed mill-manifestazzjoni ċara, turija ġifieri, li inti għandek l-Ispirtu tal-Alla fik huwa wieħed minnhom li titkellem bl-ilsna ġodda. Ikun hemm min jgħidli minnu ġdid, imma kif titkellmu b'dawk il-lingwi? Dawk eżattament x'inhuma? Il-lingwa perfetta tal-Alla li tista' titkellima skont kif il-mulej itik. U għalkemm hawnhekk għandna miktub din l-iskrittura li intlew bl-Ispirtu Santu, hemm ħafna skritturi fil-Bibja li juruna li meta kien hemm tqejjid ta' bl-idej intlew bl-Ispirtu Santu, naraw ukoll vantaġġ kbir ieħor li għandu x'jaqsam mal-Ispirtu tal-Alla huwa il-mamudija tal-Ispirtu. Baptism of the Spirit. U ħanaqralkom Atti 8 minn vers 12 il-qudiem, meta mbagħad emnu il-bxara tajba n-nies li Filippu wkoll kien magħżul biex ipoġġi deħ, okay? Li Filippu kien ixandrilhom fuq is-saltna tal-Alla u fuq l-isem ta' Ġesu Kristu, dawn x'għamlu? Tamdu għax emnu sewwa kemm l-irġiel kif ukoll in-nisa u vers 18 għandna miktub li Xmun ukoll emmen u tammet u kien dejjem ma' ġenb Filippu u kien jibqa' mibluħ meta kien jara s-sinjali u l-mirakli kbar li kienu jsejru. Mela meta wieħed iqiegħed ideħ fuq il-persuna isiru sinjali kbar, mirakli u weġubijiet li fin-natural ma jistgħux ikunu possibbli. Imma l-Alla m'hemm xejn impossibbli. L-aħħar ftit punti li se nipprova nisquaxjhom insibu fl-Atti 19 vers 6 jgħidilnek fiċċumi tridu d-dar. Imbagħad kif Pawlu qadilhom ideħ fuqhom, mela l-ewwel San Pawl kellu il-Hananija li poġġa jdeħ fuqu u sar jara. U mbagħad l-istess Pawlu, x'in mulej taħt l-isem ta' Pawlu x'għamel?
Sewwa hawnhekk. Imbagħad Pawlu edilhom idejh fuqhom. Beda jagħmel dax-xogħol. Sewwa, meta sar Talla, meta sar bniedem ġust, mhux meta kien joqtol l-Sara. Għax kieku min jafx kien jagħmilhom. Imma meta sar bniedem ġust, poġġa jdejh fuqhom. Niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bl-ilsna ġodda u jħabbru. Mela tarawha ċara li x'vantaġġ għandek meta xi ħadd Talla jpoġġi jdejh fuqu, titkellem bl-ilsna ġodda, titgħammed fl-Ispirtu u tista' int bħalma jagħmel dak il-profeta Talla li qiegħed jitlob fuqek, tibda x'xandar u tħabbar. Wow, x'vantaġġ. Tafu l-aħwa li tqejjid tal-idejn għandu l-vantaġġ ta' komfort. Bħal meta dik l-om taqbad il-lulieda u żommhom magħha u tannaqhom. Meta jkollok tqejjid tal-idejn ta' bniedem ġust, inti tħoss il-komfort tal-Ispirtu Talla. Għax l-Ispirtu Talla huwa dak li jagħtina l-paċi. Ġesu Kristu għalinna jien biss nagħtikom il-paċi li d-dinja ma tarafix imma intom tarfuha x'mimlijin bl-Ispirtu Talla. Xi ġmiel mamma mija tifirħu bħali li xandar l-Evanġelu li sbaħ xogħol tad-dinja grazzi mulej li għażiltna għal dan ix-xogħol. Mela li nġibu komfort nista' nagħtikom konferma tiegħu minn Rumani 1 vers 11 sa 12. Rumani 1 jgħid hekk. San Pawlu jgħidilhom, nixtieq ħafna narakom lill-oħrajn li kienu wkoll midluka. U naqsam magħkom id-doni spiritwali, dal qed nitkellem fuq bħalissa, biex inwettaqkom, jiġifieri biex inqawwu lil xulxin. Permezz tal-fidi li għandna, jien lilkom u intom lili. Mela hawnhekk qed naraw illi kif jgħidu bl-Ingliż, kif hija l-iskrittura mhux jgħidu, iron sharpens iron, li bniedem ġusta Alla meta jitlob fuq persuna oħra li wkoll hija ġusta u li wkoll hija ta' Alla, dik il-persuna tesperjenza il-komfort tal-mulej u tnej jisaħħu lil xulxin. Għax jista' jkun li huma tnej jitolbu għal xulxin. Wieħed jitlob fuq liħor ġieli kellna hawnhekk vera aħna illi id-djakni jitolbu għalija, jiena nitlob għalihom jew għall-oħrajn. U nsaħħu lil xulxin. Għat-tisħiħ mela it-qejjed tal-idejn. L-aħħar ftit punti. Il-pastor qal u qal tajjeb illi meta persuna qiegħed idejh fuq ħaddieħor fil-Knisja irid ikun mibgħut. U waħda mhux biss mibgħut anke fid-dinja, imma waħda mill-vantaġġi kbar ta' tqejjed tal-idejn huwa dak li bl-Ingliż jgħidulu sent out sewwa for ministry. Li inti tibatu biex jagħmel ix-xogħol tal-Ministeru u dan tista' ssibu f'Atti 13 fost oħrajn minn 1 sa 4 morru intom hemmhekk illi tkunu tistgħu taqrawhom. Min huma dawk in-nies li kienu magħżula biex jagħmlu dan ix-xogħol xmun insomma ħafna nies li kien hemm qegħdu jdejhom fuqhom u bagħtuhom. Tajjeb? Ma konx ħanaġġelek kieku minix konxja tal-ħin. Il-vantaġġ kbir ta' tqejjed tal-idejn huwa li in ġenerali x-xogħol sopranaturali tal-Alla jista' jseħħ. Għax fil-ħajja in-natural biss naraw imma irid ikun l-Ispirtu tal-Alla biex jaħdem b'dak li huwa impossibbli u bis-sopranatural. U apparti biex imexxik l-Ispirtu Santu li indirettament diġà aċċannajt għaliha, sel nagħlaq billi ngħid illi l-aħħar punt ta' vantaġġ, naturalment hemm ħafna, huwa biex inżidu in-nies li jemnu u biex naraw naturalment l-Evanġelu ħaj jissaħħaħ u jikber ma' kullum kien. Fil-fatt nistgħu immorru anka fi skrittura oħra, Fatti 6 minn vers 6 sa vers 7. L-ewwel Fatti 6 il-kelma titkellem fuq l-għażla ta' 7 djakni. Ġifieri id-djakni huma magħżula minn Alla, magħżula mill-awtorità. Mhux issir djaknu għax inti għandek aptit jew tixtieq. Qed tifhmuha? Mela dik aqrawha waħedkom. L-għażla ta' 7 djakni hemm. Umbagħad jgħidlek lista li ħanaqra minn vers 6 sa 7, Atti 6, lil dawk
resquhom qudiem l-apostli li talbu u qegħdu jdejhom fuqhom u l-kelma tal-Alla kienet tinxteret dejjem aktar. Qed tara għax-xandir tal-Evanġelju u l-att tad-dixxipli dawk li jsegwu l-mulej kien jiżdied ħafna f'Ġerusalem u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal-fidi. Amen. U qaddisin ukoll għax qaddisin mhux għax ikonna raġġiera, qassisin hemmhekk hemm miktub, imma qaddisin ukoll għaliex meta aħna inxandru l-Evanġelu inġibuhom imqazza għaliex aħna mqazza skont il-kelma tal-Alla u skont dak li jagħmel il-mulej u mhux bemilna. Aħna bil-grazzja, kollox bil-grazzja ta' Kristu. Amen, insiru nixbu lilu. Għandi ħafna iżjed ngħidilkom man summary, nixtieq li llum nagħmel pass li mhux soltu nagħmluh. Nixtieq l-ewwel ma nibda ngħajjat dawk li huma fil-fatt fit-tim ta' prayers tagħna ngħidulhom aħna prayer altar team, ġifieri fosthom hemm anke djakni, fosthom hemm il-persuni l-oħra li huma responsabbli u mqabda mingħand il-pastor li jistgħu ipoġġu jdejhom fuq l-individwu dawn ifiequ ħalli dik id-dilka u tqejjid tal-idejn illi l-mulej ridni llum nitkellem fuqha jistgħu jagħmlu xogħol aktar qawwi għal-ministeru. Pero nixtieq ukoll illi nsejjaħ dawk li huma ġodda wkoll għax importanti ħafna n-tlieta ġodda, importanti ħafna li ngħidu lil dawn il-ġodda li forsi il-kelma tillum kienet daqsxejn ibsa likom għax forsi kienet daqsxejn aktar għal dawk li huma maturi fil-mulej milli għal dawk li huma fil-bidu, però ma jimpurtax l-Ispirtu tal-Alla jtikom revelazzjoni u ispirazzjoni biex tifmu dak li jiena xandartilkom biex tevitaw ħafna problemi biż-żelu ta'kom mingħajr ma nkunu naturalment imqabdin. Bħala sommarju nixtieq nfakkarkom li aħna tkellimna fuq il-gwadanji ta' tqejjied tal-idejn li fost oħrajn hija il-qawwa ta' Kristu li hija l-istess qawwa li qajmet il-mulej mill-imwiet. Nistgħu nqajmu lill-bniedem mill-mewt għax hija l-istess spiritu. L-eredità kbira li l-mulej tagħna bħala wliedu, it-tqejjied ta' l-idejn jagħtina il-barkiet kollha tal-mulej, jagħtina l-awtorità fil-kelma u f'affarijiet oħra, jagħtina wkoll l-erf kif rajna fl-istorja ta' Ġoswe, u nur li tagħmel dan ix-xogħol ukoll u anke jagħtina l-vittorja fi Kristu għax Kristu diġà rebaħ lix-xitan u jekk aħna għandna l-istess spiritu ta' Kristu fina aħna rebbiħin diġà fuq kollox, fuq kull problema u ċirkostanzi. Halleluja. U tkellimna wkoll illi il-vantaġġ kbir huwa ta' healing, naraw il-fejqan, naraw ukoll il-battizm tal-Ispirtu Santu, il-komfort u anka profesija u huwa l-iskop tal-ministeru li anka nistgħu ngħaddu u nistgħu nibatu nies biex jagħmlu xogħol tal-ministeru. Ma kellix ċans li nkellimkom ukoll fuq għax naħseb dan is-suġġett se jkolli nagħmel preaching partikolari fuq u biss għax huwa suġġett ampju kif jgħidu bit-Taljan, huwa suġġett vast huwa l-warfare. Waħda mill-vantaġġi kbar ta' tqejjied tal-idej fuq l-individwu huwa l-ġlieda tagħna mal-għadu. Il-ġlieda tagħna mhijiex tal-laħam, mhijiex persuna ma' persuna. Meta jkun hemm problema f'persuna jista' jkun alkohol, jista' jkun drogi, jista' jkun xi ħaġa oħra, gambling, dik mhijiex il-problema tal-individwu per se, imma hemm spiritu li qed jaħdem behind it. Allura jekk inti għandek l-ispirtu tal-Alla fik, meta inti tqiegħed idejk fuq dak il-persuna u dak l-ispirtu kapaċi tkeċċih għax il-mulej għalinna tkeċċi x'jagħtem fismu, inti dik id-dilka li għandek permezz tal-Alla u permezz tal-awtorità tiegħek li tawilek, naturalment tista' tara l-fejqan, il-ħelsien u dak kollu li inti tajt huwa impossibbli fin-natural, imma nistgħu narawh. Għax kif għattilkom Alla tagħna huwa impossibbli, amen. Nagħmel preaching fuq abizdi, warfare, għax hija xi ħaġa tal-ġeni, xi ħaġa sabiħa. Lin-nisa nixtieq inxandrilhom illi diġà fil-fatt il-mulej kien jaf illi min issellaħ ħaqati tal-warfare, imma lin-nisa ngħidilkom ejjew biħġarkom għal Women's Meeting fit-31 ta' dan ix-xahar filgħodu għaliex propju s-suġġett li ħanitkellem fuq huwa fuq din il-ġlieda.
fuq dan il-warfare, fuq il-battalja spirituali, fuq territorial spirits u fuq affarijiet li għandna bżonn nkunu nafu biex ma nibqgħux iżjed omja. Jiddispjaċini għalikom l-irġiel li mhux se tkunu hemmhekk, però naf li n-nisa tagħkom li jagħmlu warfare magħkom jistgħu jgħaddulkom din l-informazzjoni mill-aktar mod qawwi, l-aktar mod prattiku, amen? Alleluja. L-aħwa, nitlobkom illi tamluli fil-background daqsxejn din il-mużika li ħanamela, tinċas, talba ħanamela waqtina. L-aħwa, għamluli daqsxejn dik il-mużika li għattilkom bil-mod u baxxa ħafna lissa, please. Din il-mużika smajtu ħafna drabi. Hija il-mużika Waymaker. Di darba ma żilx ta' sinaċ. Imma persuni oħra li tikkantaw b'mod anointed amazing. U għażilta biex waqt li ngħidu t-talba ta' salvazzjoni mal-aħwa ġodda, baxxilu iktar. Inkunu nistgħu nipprofetizzaw mal-individwi li l-ħajja ta' daw il-persuni li se jagħtu lil ħajjithom il-mulej se tinbidel għax il-mulej tagħna huwa l-Waymaker. Il-mulej tagħna huwa dak li jagħmel triq fejn m'hemmx triq. U għalhekk naf li għandna xi tlieta ġodda ma nafx m'għadhomx hawnhekk. Għadkom hawnhekk il-ġodda l-ewwel darba li ġejtu. Għadkom hawnhekk forsi sibtuha daqsxejn diffiċli l-kelma, imma jekk għadkom hawnhekk nagħtikom merħba l-ewwel darba li ġejtu River of Love. Jekk ma show of hands il-pastor għandu l-ismijiet ukoll tagħhom tixtaq iddihomna ma nafx ma telqux. Ok, nistgħu nagħlqu. Nirringrazzja lil daw kollha li rawna fuq il-YouTube. Nispera li dan il-messaġġ għadda lilkom ukoll b'mod ta' revelazzjoni mingħand il-mulej u jalla l-mulej jagħtikom il-barka kollha tiegħu bl-awtorità li l-mulej tani f'ismu. Amen. Alleluja.